Mela bħala t-tieni qari għandna 5 versi magħżulin minn Salm 119. Tajjeb? Nisimgħu flimkien. Avolja l-prinċipijiet ipoġġu u jitkellmu kontrija, il-qaddej tiegħek jimmedita fuq l-istatuti tiegħek. Fehmni t-triq tal-preċetti tiegħek sabiex nimmedita fuq l-leġubijiet tiegħek. Jien se nerfa' jdejja għal kmandamenti tiegħek li jiena nħobb u se nimmedita fuq l-istatuti tiegħek. Jalla l-kumpassjoni tiegħek tiġi għandi sabiex ngħix għax il-liġi tiegħek hija l-għaxqa tiegħi. Kemm inħobba l-liġi tiegħek hija l-meditazzjoni tiegħi il-jum kollu. Bierakom issir dan il-qari, berikna l-koll miġburin hawnhekk, u għatina mulej illi llum narfu nisfidaw lilna nfusna bil-kelma tiegħek, kull ma għattilna mulej nafu li huwa l-ġid tagħna. Tħalliniex nkunu għażiena, tħalliniex illi naqgħu f'gandott u nibqgħu fih ma aktarx xprunana l-qudiem sabiex il-ħajja tagħna tkun ta' bilħaq xhieda tajba u konvinċenti li inti tajtna ħajja ġdida fi Kristu Ġesu ibnek. Amen. Ovvjament tafu xiex ħankellimkom jekk għadtu attenti għal qari fuq il-meditazzjoni ċvera. Meditazzjoni kristjana ma għandax assolutament xejn mal-yoga, meditazzjoni kristjana li hija arti mitlufa llum. Tant qegħdin ngħixu ħajja miġnuna, kulħadd sejjer jiġri l-awlin, jisna qabda ġrieden li ħanħarbu l-qattus. U fejn sejrin? U x'qegħdin nagħmlu? U għalfejn? M'għandix kapaċi li nieqfu u nirriflettu. M'għandix kapaċi li npoġġu bil-qiegħda quddiem il-mulej u nixtarru kelmtu, nidu pjaċir biha. Bħalma Marija meta żara Ġesu telqet mill-faċendi jinsit kollox, poġġiet ma' riġlejh u semetu taxqet bil-kliem illi kien ħireġ minn fuq. Dari ovvjament il-meditazzjoni kienet parti integrali, parti importantissima mill-ħajja Kristjana, bħat-talb, bħal qari tal-Iskrittura, kienet waħda mid-dixxiplini magħrufa, illum intilfet. Illum konna saqsu lill-Kristjan medju x'inhi l-meditazzjoni. Timmedita kuljum? Probabbilment jgħidlek qasbis naf x'inhi. Skont Thomas Watson, il-Puritan fis-seklu 17, il-Puritani kienu esperti fil-meditazzjoni. U għalhekk kienu ġganti fil-fidi, għalhekk kienu nies eċċezzjonali. Thomas Watson jgħid li l-meditazzjoni hija eżerċizzju qaddis tal-moħħ biex nġibu il-veritajiet Alla fil-memorja u nixtarruhom serjament ħalli napplikawhom għalina nfusna. Il-veritajiet li nisimgħu dwarhom mill-Iskrittura ġimgħa wara ġimgħa nixtarruhom serjament. Nomoduhom. Inħalluhom jerqu fir-ruħ tagħna. Hekk il-ħajja Kristjana tagħna tkun ta' bilħaq suċċess. Għaliex naħseb jiena nħossu ċertu sens ta' frustrazzjoni. Illi ngħidu qegħdin nitgħallmu ħafna, qegħdin nisimgħu ħafna, però ħajti qed tibqa' bażikament l-istess ħaġa. Imwaħħal fl-istess vizzi, ma sax naqala minnhom, m'hemmx dak is-sens ta' vittorja, ta' progress fil-ħajja Kristjana. Forsi l-iskuża li nġibu hija m'għandix ċans, kif jista' jkun minn filgħodu sa flaxxija kollu għaddej. Vera, frattant, meta Alla ħatar lil Ġosuè biex ikun il-mexxej tal-poplu Iżraelita wara li miet Mosè. Ħatru, ovvjament li tkun ħanejdu Prim Ministru ta' pajjiż, mexxej, il-numru wieħed, vera. Alla inkarigah u l-ewwel ħaġa li qallu, qallu dal-tip tal-liġi, ġifi l-Bibja li għandek inti. Dak tip tal-liġi ma jitbiet qatt minn fommok iżda immedita fuqu naru lejl, mhux 5 minuti, naru lejl
biex tagħmel skont kull ma miktub fih għax imbagħad inti tirnexxi f'kull ma tagħmel u jkollok ir-risq. Tirnexxi jkollok suċċess. Il-formola talla għas-suċċess għal ħajja Kristjana ta' kwalità hija skont Alla nnifsu kemm kapaċi nimmeditaw u nħallu il-moħħna jassorbi l-kelma. Bħalma sponża ħallejta f'wiċċ l-ilma tibda bil-mod iddaħħal dak l-ilma. Jekk taba sponża u tgħaddasha fl-ilma torġa' toħroġha tibqa' nieġfa. U dak li qed jiġrilna. Qed nisemgħu ħafna imma qed iħalli jebda effett fina il għaliex m'hemmx meditazzjoni. Meditazzjoni kontinwa nar u lejl f'kull post, f'kull ħin, l-affarijiet, l-avvenimenti, n-nies li ta' magħhom suppost qegħdin iġeluk tiftakar u tirrifletti fuq Alla l-imbierek. Imma wkoll perjodi konċentrati ta' meditazzjoni, ġifieri li tagħżel ħin kuljum. Bħalma tagħmel fit-talb. Tolbu kontinwament jgħidna l-Apostolu Pawlu. Imma wkoll Ġesu qalilna meta titlob idħol fil-kamra privata tiegħek imbagħad hemmhekk għalaq il-bib warajk. Ġifieri hemm talb kontinwu ta' sentenza waħda l-awlien inferxi matul il-ġurnata, imma wkoll hemm talb konċentrat, talb fejn inti tidħol. U l-istess il-meditazzjoni, għaliex? Għaliex il-meditazzjoni u t-talb ħafna drabi morru flimkien. Ħanibdew minn hawnhekk. Meta nitolbu u meta naqraw l-Iskrittura, suppost magħhom ukoll qegħdin nimmeditaw. Ħanidwek ir-riċetta għas-suċċess illi tkun taf il-kelma, titlob fuqha u tirrifletti fuqha. Altrimenti tibqa' fejn tkun. Il-dmir tal-meditazzjoni huwa kruċjali. Jiena fit-tixura illi 3 snin ilu kellimtkom fuq il-meditazzjoni. U provajt nixprunakom l-qoddim. U għad rrit nerġa' nindirizza dil-ħaġa il għaliex ma nkun żbaljat jekk ngħid illi xorta waħda għadna ma qbadniex din it-triq illi bis-serjetà nimmeditaw fuq il-kelma t'Alla. Rridu nkunu nafuha, semmali aktar, però kemm qegħdin nagħtuha bis-serjetà. Kemm qegħdin rridu dik il-kelma tibdilna. Fid-Deuteronomju naqraw orbtu qalbkom mal-kelmiet kollha li bihom qegħdin qed iwessikom illum biex tikmandaw il-lulietkom biex jieħdu ħsieb jagħmlu l-kelmiet kollha ta' din il-liġi. Il-kelma torbotha miegħek. Mhux sempliċement smajta u bħalli kieku għaddiet xrara u ma laqtitikx. Torbotha miegħek bil-meditazzjoni. Aħjar importanti taqra kapitlu mill-Bibja kuljum. Ovvja. Importanti tisma' priedka. Wisq aktar importanti huwa x'tagħmel biha. X'tagħmel dak li tisma'. Aħjar tisma' priedka biblika waħda u timmedita fuqha milli 10 f'daqqa waqt li qed tagħmel faċendi, waqt li qed tiknes, waqt li qed dana u l-diskors għaddej ma tħallilek ebda effett. Kemm ħandumu nitqu bejn nfusna l-aħwa? Kemm ħandumu nitqu bejn nfusna? Kemm ħandumu nidrinna li qegħdin nitgħallmu aħna wkoll kapaċi nbagħtu minn ċertu mart bħala Kristjani. L-anoressija kulħadd sema biha, anoreksija nervoża li inti tkun bla aptit u bla minti kapaċi tiddeġġerixxi id-diġestjoni, is-sistema diġestiva tiegħek tkun difettuża. Ma naħsibx imbagħtu minnha dik. Aktar nies mitlufa la għandhom aptit tkun jafu x'fiha l-kelma t'Alla u lanqas huma kapaċi jaċċettawha, vera? Imma aħna nbagħtu minn dik li jien ħansejħilha bulimija spiritwali. Il-bulimija spiritwali. Li inti għandek aptit voraċi, trid tisma' u minn kollox, vera u bil-iPhone u għaddej u taqra u riżorsi għandek kemm trid, tajjeb, imma m'intix kapaċi tiddiġġerixxi dak li qed tisma'.
Din hija bulimija spiritwali. Għandek aptit, x'jiġrilhom dan nies li jbagħtu bil-bulimija? Jieklu, mbagħad skużi jitlu fit-toilet, idaħlu subgħu f'ħalqhom u jirremettu kollox. Għaliex mhux kapaċi jiddeġirxu. U qed nipprova ngħidilkom illum b'kull imħabba illi aħna maħniex kapaċi niddiġerixxu dak li qegħdin nisimgħu jew nitgħallmu mill-kelma tagħna. Bil-meditazzjoni biss kapaċi naslu biex niddiġerixxu l-ikel bnin, jista' jkun bnin, perek m'intix kapaċi ddaħlu fis-sistema tiegħek. Vera, dak l-ikel jibqa' mingħajr ma jagħmellek ebda ġid. U allura li ħanagħmlu llum huwa illi jridu naraw kif prattikament millum stess u għada u pitada. U biex iddaħħal drawwa nafu li trid fuq xahrejn tagħmilha kuljum. Jiġifieri jekk aħna ħanisimgħuha din u nipprova darba ma ħiġi ebda effett. Laqas ġimgħa trid aktar minn xahrejn biex tistabbilixxi drawwa ġdida, dixxilpina ġdida f'ħajtek. Aktar minn xahrejn. Biex tiġi mbagħad second nature għalik, tibda tagħmilha għax dik hija parti minnek. Okay? Mela, l-ewwel ħaġa biex aħna nidraw, nitgħallmu, nobduh il-Alla illi mhux biss nisimgħu kelmtu ma nimmeditaw fuqha, nixtarru x'qegħdin nisimgħu, naraw kif jolqotna, kif ħanapplikawh, kif jotta għalina dan fil-każ personali tiegħi, irridu l-ewwel ħaġa tittażel ħin u post kuljum fejn ikollok l-inqas distrazzjonijiet jew tfixkil minn ħadd ieħor. Bħalma nagħmlu fit-talb, vera? Fit-talb, kollha kemm aħna issa drajna, nispera li kollha kemm aħna drajna illi insibu dak il-post, dak il-ħin fil-ġurnata jew ħinijiet preferibilment illi niltaqgħu mal-Alla. Tajjeb? Iżak pereżempju fil-tip tal-Ġenesi għajlek Iżak ħareġ biex jimmedita. Ħaqtaw fejn? Fir-raba. Ħareġ fil-kampanja biex jimmedita. U dak kien jgħixu jisom ftit nies flimkien. Imma mar fil-privat tar-raba biex jimmedita għal flaxija. L-aħjar allura li taqqat il-meditazzjoni mal-qari tal-Bibja u t-talb. Tajjeb, l-ingredient nieqes irridu ndaħluh. Il-nwarbu ħin jew ħinijiet kuljum, speċjalment il-ħadd, meta l-ħadd huwa jum il-mulej, Alla tawulna appuntu biex ir-ruħ tagħna tistana aktar u aktar, ħalli l-veritajiet rivelati lilna fl-Iskrittura u dak li nkunu għadda kif smajna anke fil-priedka. Meta niltaqgħu flimkien naraw illi tabilħa jagħmlulna ġid spiritwali. Imbagħad itlob lill-Ispiritu Santu biex jgħinek. L-Ispiritu Santu Ġesu tawolna bħala l-għalliem tagħna, bħala il-paraklitu tagħna, bħala dak li jassistina biex jilluminalek moħħok, jagħtik fehma tajba, kif u x'fatta, il-pass magħżul, inti ħatażel pass, ħatażel silta. Jiena nissuġġerixxi illi la darbi sanna il-patt il-ġdid. Maqsum anke f'paragrafi. Tajjeb meta timmedita, mhux qed timmedita fuq kapitlu sħiħ. Impossibbli. Tarbija ma tistax tiekol trikol smil, vera? Inti ħatibda sentenza waħda jew paragrafu wieħed. U jekk tibda mill-Vanġelu ta' Ġwanni għandek wieħed mill-aħjar kodba għall-meditazzjoni. L-Vanġelu ta' Ġwanni imqassam f'paragrafi. Tajjeb, imqassam f'paragrafi, tieħu paragrafu wieħed, taqrah darba darbtejn tlieta, tara li qed tifhmu, tajjeb, u imbagħad tirrifletti fuqu. X'qed jgħidli hawnhekk il-mulej? X'inhu l-messaġġ li l-mulej qiegħed jgħaddili b'dan il-pass? Jekk għadek ġdid għal din id-disciplina, aktar u aktar għandek tibda minn kodba bħal Ġwanni. Tullu ma Ġwanni qrajtu daqskam nafu. Dik il-problema, għax jidhirlek li smajtu 20 darba. U qed issofri għajdu li intom mill-bulimija spiritwali. Smajt ħafna, smajt l-istess diskors u bqajt fejn int.
Ibda minn Ġwanni. Ktieb illi huwa famuż joqgħod ħafna għal meditazzjoni. Ġwanni jikteb mod sempliċi u jikteb mod profond fl-istess ħin, li kapaċi anke f'sentenza waħda fil-bidu kien l-kelma kien Alla u l-kelma kien Alla. Diġà għandek mera sħiħa vasta ta' meditazzjoni hemmhekk. Li qed semmilek żewġ persuni tat-Trinità. Ġesu il-kelma, għalfejn qed isejħlu l-kelma. Qed tirrifletti fuqha din. Is-salmista pereżempju naraw illi għażel ukoll it-tema tiegħu, is-suġġett tiegħu għall-meditazzjoni, Salm 145. Jien se nimmedita, jgħid, fuq l-isplendur glorjuż tal-majestà tiegħek, fuq ix-xogħlijiet tal-għaġib tiegħek. Għażel is-sovranità tal-Alla. Kemm il-darba smajna is-sovranità tal-Alla, x'jiġifieri? Li Alla huwa sultan, li jagħmel li jogħġbu, li jagħmel li jrid u dak li jagħmlu kollu sew. Alla is-sultan il-kbir, is-sultan uniku tal-univers kollu. Għad ħsibt fuqha din. U dak l-istess sultan huwa missierek. U taħseb fuqha. Meta ta' bilħaq aħna nemmnu li Alla huwa is-sovran. Hawnhekk is-salmista jgħid ħan immedita fuq l-isplendur glorjuż tal-majestà tiegħek. Alla huwa Alla sabiħ, Alla brillanti. Fuq it-tron tiegħu, it-tron tal-univers. Irridu nimmeditaw fuq affarijiet illi diġà familjari magħhom, diġà smajnihom, appuntu għalhekk il-Vanġelu ta' Ġwanni, tajjeb, biex jekk smajna bil-maħfra, imma din maħfra x'inhi? Alla qed jgħid illi ħafirli, nemmina din. Kif ħadd tinbidel ħajti? Għandi nibqa' nżomm fil-komma għal ħadd ieħor, jekk Alla ħafirli, meta inti tibda tilqa' tħalli r-ruħek tixxappab bil-kelma tiegħu. Anke kultant li nimmeditaw fuq il-provvidenza divina lejna, Alla kif qed jitratta magħna, x'qiegħed jagħtina, x'qiegħed jiġħdilna. Salm ieħor 77 jgħid jiena kkonsidrajt il-jiem tal-qedem qed jgħid. Is-snin ta' żmien ilu se niftakar l-anja tiegħi bil-lejl, se nimmedita b'qalbi u l-ispiritu tiegħi jirrifletti. Ewwilla l-mulej se jirreġetta għal dejjem u qatt mu se jerġa' jkun favorevoli qed jgħid imma l-mulej għaliex qisu telaqna, warrabna, qed jikkonsidra ċ-ċirkostanzi tiegħu mhix ixu għaddej. Il-poplu tal-Alla wkoll. Qatt ikkonsidrajt Alla minkejja l-evanġeliżmu tagħna, minkejja l-isforzi tagħna. Il-komunità evanġelika f'Malta baqgħet żgħira. Għaliex? Għaliex? Qatt irriflettejt fuqha din? Salmista ieħor jgħid jiena niftakar fil-jiem ta' dar, nimmedita fuq l-emejjel tiegħek, nikkontempla xogħol idejk, nikkontempla xogħol idejk. Ma tistax toħroġ minn moħħi din. Illi tifel ċkejken ta' 4 snin, irrod ħajl l-Alla għal-fjuri ta' madwara. Għamilt jumejn ferħan, b'mod insuperabbli. U għaxxieta li batilna. Illi timmedita, taħseb, Alla kif qed jitratta magħna, minkejja li aħna ingrati u minkejja li nfalluh ripetutament, Alla huwa twajjeb magħna. U jekk tifel jarafha kemm aktar jien. Nikkontempla xogħol idejk. Nikkontempla xogħol idejk. Għalhekk lill-missirijiet Alla jgħidilhom illi l-tfal lill-uliedhom għandhom jgħallmuhom mhux biss fis-Sunday School. Is-Sunday School hija tajba. Eċċellenti. Imma wkoll meta mexjin fit-triq, meta qegħdin fuq soddithom, meta qegħdin fid-dar. Kullum kien. Għaliex kullum kien għandek lezzjoni dwar Alla, mifruxa quddiemek, lezzjoni dwar Alla. Turija esibizzjoni dwar Alla. X'għandek tagħmel iktar biex timmedita kif suppost qed tagħmel? Għażel ħsibijiet illi l-aktar huma applikabbli għal qagħda tiegħek. Issa meta bdejt taqra Ġwanni tant jindirizza
ir-ruħ tagħna, tant jippreżenta għandu ritratt eċċezzjonali ta' Ġesu Kristu. Il-diskorsi tiegħu, il-sinjali, il-mirakli ġifieri li jagħmel. Illi il-ħin kollu tista' tieqaf u qatt min taħt tixba'. Illi taqrah isek sajjetta, qed tifhem. U tajjeb ukoll fis-sens li ħadd ħanejdu hekk overview, ħadd il-perspettiva wiesa tal-ktieb. Imma mbagħad tibda tħalli il-messaġġ tiegħu jereq fir-ruħ tiegħek. Irridu nifissaw ħsiebna fuq il-pass magħżul. Ja nemmen li anke fil-meditazzjoni timxi pass fil-ktieb magħżul, mhux daqqala u daqqalin kodba bħal huma our daily bread tajbin, imma naħseb iridu navvanzaw aktar minn hekk. Il-kelma Alla tajjilna bħala ktieb wieħed, ittra ta' mħabba, aqbad ktieb, ibdieħ, kompli fih u spiċċaħ. U tifissa ħsiebek fuq kull il-pass wara pass tikkonċentra fuq u tistaqsi għaliex l-Ispiritu Santu irrakkontali din il-ġrajja tat-tieġ ta' Kana pereżempju. Għaliex? X'inhu l-iskop tagħha? X'irrid nitgħallem minnha? X'irrid nitgħallem, x'irrid nikkoreġi f'ħajti? X'irrid nkun fżad dwaru jew mwissi dwaru? Kif irrid nitħarreġ fil-qdusija? Fi ftit kliem irridu nibdew nieħdu l-kelma bis-serjetà. Irridu nieħdu l-kelma bis-serjetà il għaliex hija l-kelma tal-ħajja li Alla tagħna biex ngħixu qudiemu. Salm 119 jgħid jien se nimmedita fuq il-preċetti tiegħek u nistma' traqatek, nistmahom, napprezzahom, insir nħobbhom, nfittixhom. Il-problema tagħna hija li naħsbu li jekk intellettwalment fimnija l-ħaġa biżżejjed. Le. Trid tifhimha iva biex imbagħad tapplika għal ħajja tiegħek minn ġurnata għall oħra. Imbagħad ukoll waqt li qed timmedita uża l-memorja tiegħek. Dak li diġà tgħallim, dak li ġa smajt bih biex tiffoka fuq kull ma l-Iskrittura għandha xi tgħidlek fuq is-suġġett tiegħek. Forsi anke prit kien tkun smajt, kapaċi jgħinuk. Imbagħad ukoll irridu nqanqlu l-affezzjonijiet tagħna. Jiġifieri, għandna magħmulin minn nies li għandna emozzjonijiet, nies li għandna l-imħabba, għandna x-xewqat tagħna, it-tama tagħna, l-kuraġġ, il-gratitudni. Ħalli dak il-pass, dik is-sentenza jew dik il-paragrafu ċkejken jimpatta ir-ruħek, jolqot ir-ruħek. Sabiex jekk inti għażien issir żelus, jekk inti imdejjaq dak il-pass iferħek. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar avolja il-kelma kapaċi todrobna, fl-aħħar mill-aħħar tferraħna. Għaliex il-biki jista' jdum għal-lejl wieħed imma l-ferħ jiġi fil-għodu ġvera, jgħidilna David. Issa is-Salm jgħid qalbi kienet taħraq fija. Ara da kif ħalla l-emozzjonijiet tiegħu jitqanqlu fih għal Alla. Qalbi kienet taħraq fija fil-waqt li kont qed nikkontempla in-nar ħeġġeġ. Ġo fih ħass qisu sħana. Ma baqax kiesaħ quddiem il-kelma t'Alla. Ma baqax passiv. Ġralu bħal Kleofa u sieħbu. U ma jitkellmu ma' Ġesu beda jfissru l-Iskrittura. Mbagħad fl-aħħar qalu ma kienx qalbna tixel fina waqt li spjegana l-Iskrittura. Kif huma draw jirriflettu fuq dak li Ġesu qalilhom. In-nar ħeġġeġ imbagħad ikompli s-salmista tkellim bil-sieni, osit. Għarrafni it-tmiem tiegħi u x'inhi l-miżura ta' jiemi, ħallini nkun naf kemm jien għaddieni. Fil-meditazzjoni tiegħu ġifieri irrealizza illi l-omor tal-bniedem huwa tant ċkejken, tant qasir, vita brevis, illi ma kellux sekonda x'jaħli. Il-kelma t'Alla ħallit impatt fih, appuntu bil-meditazzjoni.
U fil-meditazzjoni huwa tajjeb ukoll li nitkellmu ma' nfusna. Tajdu li paw mela l-imġiena jitkellmu dwar magħhom infushom, le l-orrif jitkellmu dwar infushom. Jekk qed tieħu il-gwida tiegħek minn dik id-dinja mbarra, miskinet. L-għaref jitkellem miegħu nnifsu. Jirraġuna bejnu bejn ruħu. Dan huwa eżerċizzju san l-aħwa. Meta titkellem miegħek innifsek u tirraġuna fiex wasalt, x'għandi nagħmel issa? X'ħajkun il-pjan tiegħi? X'riżolviment ħa nagħmel? Tgħidu li qiegħda fl-iskrittura din, u żgur. Salm 42 vers 5. Għaliex tinsab mikduda ruħ tiegħi? Da qed jgħid, għaliex tinsab imdejjaq? Imdejjaq ruħ tiegħi. Qed ikellem li hu nnifsu. U għaliex sirt iddisturbata fija? It-tama falla għax jinsa nerġa' nfaħru għas-salvazzjoni tal-preżenza tiegħu. Qed jiddialogu miegħu nnifsu, qed jagħmel dialogu, konversazzjoni miegħu nnifsu. Jinsab imdejjaq u qed jindirizza li hu nnifsu, isma' u minn hemm. Erġa' faħħar il-Alla għax hu is-salvazzjoni tal-preżenza tiegħu. Kien nesa illi Alla huwa fuq it-tron tiegħu, Alla huwa missieru. Alla minn hemm biex terġa' tistejjer. U għalhekk allura rridu mal-meditazzjoni inħaltu t-talb tagħna. Nirriflettu, nitolbu, nirriflettu, nerġgħu nitolbu. Il-modija Alla hija laqwa waħda. Meta tħallat il-meditazzjoni tiegħek mat-talb, tifrex quddiem Alla x-xenqiet spiritwali tiegħek. Għaxiex qed tixxenna? Għaxiex? X'in l-ambizzjoni tiegħek? U tittemmen ovvjament li l-missier twajjeb se jassistik u se jqawwik u mhux se jiddiżappuntak. Il-stess salmista li wara li kellem li hu nnifsu, id-dialogu miegħu nnifsu, mbagħad ikompli jgħid il-vers ta' wara eżatt, o Alla tiegħi, ruħi hija mekduda fiha, għalhekk niftakar fik minn art il-Ġurdan. Filli qiegħed ikellem lilu nnifsu, imbagħad ikellem il-Alla kemm sabiħa din. Filli qiegħed jirrifletti dwar il-qagħda tiegħu li kien mdejjaq, imbagħad idur fuq o Alla tiegħi, ruħi hija mekduda fiha, għalhekk niftakar fik minn art il-Ġurdan. Dak li kelli il-kawża tan-niket tiegħu kienet li hu kien qed jinsih il-Alla. Wallu għallu Alla tiegħi jiena se niftakar fik minn art il-Ġurdan. Appuntu fil-tħaddim tal-memorja tiegħek bil-ġudizzju, bl-affezzjonijiet tiegħek, applika l-meditazzjoni tiegħek, applika dak li qed taħseb dwaru biex titqanqal issa fir-ruħ. Biex titqanqal biex twettaq id-doveri tiegħek, biex titfarraġ u biex tirrestrinġi ruħek mitnub. Ġifieri il-meditazzjoni tagħna titwassalna biex nitqanqlu ħalli dmirijietna quddiem Alla nagħmluhom bil-ferħa u bi-gratitudni. Is-salmista jerġa' jgħid, fommi se jitkellem l-erf u l-meditazzjoni ta' qalbi se tkun fehma. Inti qed tifhimha l-Bibbja mhux meta kien hemm kelma diffiċli u fittixha fid-dizzjonar li hija importanti. Tkun taf li qed tifhem. Imma tifhimha meta dik il-kelma qed tiddereġik fid-direzzjoni tajba. Hekk li ħajtek qiegħda tinbidel. Fil-meditazzjoni tagħna wkoll importanti li nikkonsidraw kwalunkwe wedi, il-wedi talla huma mifruxa matul l-Iskrittura kollha. Il-wedi tiegħu, it-teddid tiegħu, il-ħniniet tiegħu, il-ġudizzi tiegħu, il-kmandamenti li hemm f'dak il-pass ċkejken li inti tkun għażilt. Vera bdejt minn Ġwanni, pass ċkejken ta' paragrafu 2 versi 3. U tara hawnhekk x'qed iwiedni Alla. Jew hawnhekk dwar xi qed jafżani Alla. Salm 119. Għajnejja jantiċipaw l-għasas tal-lejl sabiex nimmedita fuq il-weda tiegħek. Dak kien jistenna illi mbagħad spiċċat il-ġurnata, ġie l-lejl, u issa kapaċi f'dik is-sikta, f'dik it-tranquillità, jimmedita fuq il-weda tal-Alla. Kemm hemm wedi tal-Alla?
Li żed waħda stupenda hija li Ġesu se jirritorna. Mhux ħajalli norfni ma se jerġa' jiġi u jiġborna għandu. Kemm tferħek dil-weda, kemm tferħek. U magħha wedi oħra, Pietru jsejħilhom wedi kbar u prezzjużi. Li bihom naħarbu mill-żena u l-immoralità ta' id-dinja. Bil-meditazzjoni allura qegħdin ninternalizzaw, qegħdin nitfgħu fina nfusna il-kemm mhux biss smajnija, imma bħalma qal is-salmista, f'qalbi ħbejt kelmtek sabiex ma nidnibx kontra tik taħbija. X'taħbi? Xi ħaġa prezzjuża, teżor taħbih vera? Teżor, gazzetta l-ħarġa tal-għodu ma taħbijiex, ma tiswa xejn. Imma l-kelma tal-Alla rridu naħbuha fina, għax hija prezzjuża, hija indispensabbli. Hija l-ħobs għar-ruħna. Hija l-ħobs għar-ruħna biex mhux biss smajnija imma bħal minti l-ħobs taqbdu u tomodu u tieħu pjaċir bih u tbilgħu u taf li issa ġol istonku tiegħek se jagħmellek il-ġid, se jġeddidlek saħħtek. Irridu wkoll fil-meditazzjoni tagħna neżaminaw lilna nfusna kemm u kif qegħdin nikbru fil-grazzja tal-Alla. Għaddejn l-qudiem tirrifletti fuq il-passat u tistaqsi ma x'għamilt. X'għamilt? Għadni kif smajt priedka il-ġimgħa l-oħra, il-ħadd li għadda, x'għamilt biha? X'għamilt biha? Jew sempliċement ħlejt 40 minuta minn ħajti. Il għaliex qaqqas biss naf fuq xi smajt. U tħares ukoll il-ġejjien u tistaqsi x'jien riżolvut li nagħmel, x'deċiż li nagħmel issa bil-grazzja mogħtija lili mis-sema. Issa l-missa jgħid tredu u la tidinbux. Immeditaw fi qlubkom, fuq sodditkom u isktu. Illi timmedita anke kif għadna kontu fuq is-sodda, jiena nasi sar ħafif ħafna. Inqum kemm il-darba bil-lejl, dak il-ħin ma naħliħx. Nirrifletti. Nimmedita. Qed tuża ħinek fil-massimu tiegħu. Fil-meditazzjoni tagħna wkoll irridu hawn importantissima din. Ma nistgħux nibqgħu vagi jew ġenerali. Ma nistax ngħid irid inħobb il-proxmu tiegħi. Irrid ngħid hemm dik it-tali persuna, kollega tiegħi fuq il-post tax-xogħol. Illi kelli xi ngħid magħha. Kif ħanagħmel biex nerġa' nistabbilixxi relazzjoni tajba magħha? Kif se napproċċja? Kif se nagħmel? Tkun speċifiku fl-azzjoni beħsibek tieħu bħala riżultat tal-meditazzjoni tiegħek. Il-meditazzjoni rridu ngħixuha, jekk ma ngħixuhiex, allura ma jkollniex suċċess. Il-meditazzjoni u l-azzjoni imorru flimkien, għandek qishom żewġ tewmin. Li ssibhom dejjem flimkien, meditazzjoni u azzjoni, li tislet imqar riżoluzzjoni waħda mill-meditazzjoni tiegħek, waħda. Tista' tkun xi ħaġa anke forsi daqsxejn sempliċi, ma jimpurtax. Imma jekk aħna kantun ma kantun qegħdin nibnu ħajjitna ara x'differenza tagħmel fl-aħħar tas-sena. Fil-każ tas-salmista irriżolvi hekk ara. Għalfejn tinsab mikduda u ruħ tiegħi qed jerġa' jkellem lihu nnifsu. U għala sirt disturbata fija. Ħafna minna disturbati, anzjużi u ngħidu mhux hekk qegħdin ngħixu aħna kollha kemm aħna. Kemm kapaċi nkunu bolħoġ vera. Ma dan salmista għal disturbata ġo fija u ruħ tiegħi. Stenna lill-Alla hemm hija r-riżoluzzjoni tiegħu. Stennih lill-Alla għax jien se nerġa' nfaħru. Is-salvazzjoni ta' wiċċi u Alla tiegħi. X'kienet ir-riżoluzzjoni tiegħu? Kien disturbat, imħawwad, konfus, ma jafx x'qed jagħmel. Jien se nerġa' nfaħħar lill-Alla għax it-tama tiegħi hija fih. Hija riżoluzzjoni mill-aqwa mhux vera. Imbagħad, ovvjament, tibda biex il-meditazzjoni tiegħek tibda tikkonkludija bit-talb u ringrazzjament. L-Alla dejjem għandna nirringrazzjawh,
ta' dak li jkun temana bih sabiex il-ħsibijiet bibliċi li nkunu gwadanjajna ta' bilħaq jeħlu ma' ruħna, iridu jeħlu ma' ruħna. Iridu isiru parti mis-sistema spirituali tagħna. Altrimenti il-meditazzjoni tkun ineffettiva kif nafu sewwa. David talab il-Alla Salm 19 ħalli l-kliem ta' fommi u l-meditazzjoni ta' qalbi ikunu aċċettabbli quddiem għajnejk u Alla, blata tiegħi u feddej tiegħi. Talbu biex il-meditazzjoni del-ħsibijiet tiegħu ikunu aċċettabbli qudiemu. Huma aċċettabbli quddiem Alla meta jibdluna moralment, meta jibdluna minn nies twajb għan nies aħjar. Imbagħad ovvjament irridu nagħlqu l-sezzjoni meditattiva tagħna bana lil mulej, li tkanta lil mulej. Jiena sajjin li drajt il-mulej, il-ġurnata tiegħi niftaħha bil-kant. Talb li tgħix fil-preżenza t'Alla. L-għana meta aħna nkantaw lil mulej strofa, stanza qasira. Ħafna mill-kant tallimni bl-amment tista' tkun fejn tkun. Tkanta lil mulej. Turi li qed inti mimli bl-ispirtu tiegħu. Jiena Salm 104, jiena se nanni lis-sit sakemm nibqa' ħaj. Jien se nanni tifil l-Alla tiegħi dment li għandi l-enti tiegħi, dment li neżisti, ħanibqa' nkantalu, ħanibqa' nagħtih tifir. Ħalli l-meditazzjoni tiegħi tkun toġbu, inkwantu jien se nkun ħieni fis-sit. Dan għadu kif immedita, allura għandna David għadu kif immedita, imbagħad qal inkwantu jien se nkun ħieni fis-sit. Il-meditazzjoni meta inti tħalli lil ruħek tereq fil-kelma, biex dik il-kelma tidħol fik. Tagħmlek ferħan. Ma nistax ma nikkonkludi mingħajr ma nagħtikom ħafif 5 benefiċċji li joħorġu mill-meditazzjoni. Meta timmedita x'barkiet se taħsad. L-ewwel nett tagħmel progress fil-qdusija, tagħmel progress fil-ħajja tiegħek għaliex qed tmantni xirka mas-sit. David qallu ħaġa waħda jiena tlabt minn għand is-sit u din se nibqa' nfittixha. Illi nammar f'dar is-sit li jiem kollha ta' ħajti biex nara l-ġmiel tas-sit u nimmedita fit-tempju tiegħu. Trid tara bħala Alla sabiħ, Alla li jattirak, Alla li tixtieq tgħix fil-preżenza tiegħu, immedita fit-tempju tiegħu. Fejn hu t-tempju tiegħu? Inti t-tempju tiegħu. Aħna t-tempju tal-Ispiritu Santu ġvera. Dik l-ewwel waħda. Bil-meditazzjoni wkoll aħna nkunu protetti għax nibqgħu qrib tal-Alla tagħna. Salm 64, isma' leħni u Alla fil-meditazzjoni tiegħi, ippreserva ħajti mill-waħx tal-għadu. Meta timmedita, inti taf li qed fil-preżenza tal-Alla u Alla huwa sur madwarek illi ħadd xejn ma jista' għalih. Inti tinsab protett, tinsab imħares. Bil-meditazzjoni nikbru fil-erf u d-disċerniment. Waħda mill-ġufijiet serji tagħna hija li għandna disċerniment fjak ħafna. Kapaċi tidħol fuq l-internet tisma' il-dak jitkellem u l-ieħor taħseb li qed jgħid affarijiet sbieħ u tajbin u jkun għall-infalz. M'għandniex disċerniment. Waħda mill-affarijiet li tkidni. Tajduli smajdin, iċċekkja u ngħid. Għadna raqsek lura? Għaliex? Għax maħniex nimmeditaw. Salm 119. Jiena għandi aktar disċerniment mill-għallima kollha tiegħi għax it-testimonjanzi tiegħek huma il-meditazzjoni tiegħi. Meta inti l-kelma timmedita fuqha, imbagħad mhux jista' jiġi dak l-infalz jew ieħor għax mhux ħaeffettwak. ħatinduna li dak mhuwiex serf ġenwin tal-Alla. It-tielet, meta timmedita titgħallem u timmiljora, titgħallem u tgħaddi l-qudiem mhux biss intellettwalment, imma moralment.
moralment. Rridu nfittxu, neħilsu minn dik il-marda bulimija spirituali. Li nisimgħu u dak li nisimgħu ma jagħmlilna ebda ġid appuntu għax maħniex nisimgħu lil nies illi mxew qabilna u għaluna kemm huwa ta' bilħaq siwi li inti tirrifletti, tikkontempla fuq il-kelma tal-Alla. Ezekiel Calverwell, Puritan, kiteb hekk. Il-meditazzjoni tapplika, il-meditazzjoni tfejjaq, il-meditazzjoni tgħallem. Mhux tgħallem bħal kieku sejra għall-eżami biex iġġib 100 over 100, le. Ma tgħallem għax inti qed issir tixbaħ lil Sidna Ġesu Kristu. Bark oħra, mill-meditazzjoni hija s-sodisfazzjon illi l-Alla qegħdin nfittxuh kif imissna nfittxuh, kif imissna. Qed ngħixu f'dinja vera ta' fiha ħafna pressjonijiet, ħafna ansjetà, vera, ma' kull mit tiltaqa'. Però il-meditazzjoni taħjilek irruħek. Is-saħħaħa tagħtiha l-ħila teleb kull ansjetà. Salm 94. Meta l-ħsibijiet anzjużi tiegħi jimmultiplikaw ġo fija, il-konsolazzjoni tiegħek jaxqu li ruħi. Il-konsolazzjoni. Alla li kellimna u jiena riflettejt fuq dak li qalli allura hemmhekk jiena il-konsolazzjoni tal-Alla jaxqu li ruħi. Finalment, bil-meditazzjoni insiru nies ta' bilħaq ħinja u mbierka. Min ma jridx ikun kuntent fin? Min ma jridx ikun kuntent? Nasib jiena il-quest ta' ħajjitna, it-tfittxija ta' ħajjitna hija li nkunu kontenti. U ekku! Alla ħalaqna biex nkunu kontenti. Mhux indannati. Mhux niġru fiċ-ċriek u ma naslu mkien. Kuntent. Salm 63. Meta niftakar fik fuq sotti, jgħidlu. Nimmedita fuqek fl-għasas tal-lejl għax int kont l-għajnuna tiegħi. U fid-del ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ. Fid-del ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ. Bħaddik il-bilbla, għasfur ċkejken illi jibda jolilek fis-sħab u tisimgħu tzak-tzak. Ferħan. Muxejn, ma ferħan. Kemm għandna, kemm qegħdin nimmissjaw l-aħwa. Kemm qegħdin nimmissjaw, x'potenzjal hemm mifrux qudiemna, il-kelma tal-Alla, ħudha bis-serjetà. Rifletti fuqha. Tieqa l-ħin tagħha sabiex teraq f'qalbek u tibda tara ir-riżultati mixtieqa.